Huma bosta il-fatturi li qed jillimitaw il-kwalità tal-ħajja f'Malta u Għawdex. Dan intqal meta ġie imniedi studju li mexxiet il-professur Enrica Luz fis-sem The Malta Trust Foundation bl-isem The Quality of Life of Visually Impaired Persons and Their Families. Ir-riċerka eżaminat il-kwalità tal-ħajja ta' persuni b'diżabilità viżiva u l-familji tagħhom permezz ta' 45 intervista telefonika, intervisti fit-tul, focus groups u seminar ma' 18 rappreżentattiv ta' diversi organizzazzjonijiet li jirrappreżentaw id-dinja tad-diżabilità. Matul din il-konferenza il-professur Kallus spjegat ir-riżultati ta' dan l-istudju u qalet li ħareġ ċar kif il-maġġoranza tal-persuni b'diżabilità viżiva huma indipendenti fid-djar tagħhom stess, tant li jippreparaw ikliet, jimmaniġġjaw il-flus u jużaw teknoloġija assistiva bħal smartphones, screen readers, white canes u klib gwida. Iżda la darba jkunu barra mid-dar l-indipendenza tonqos b'mod drastiku. Hawnhekk il-professur irreferit għal fatturi esterni li affettwaw lil dawn in-nies, inkluż bankini mkissrin, ostakli fl-ispazji pubbliċi, trasport pubbliku mhux aċċessibbli u barrieri diġitali li jirrestrinġu b'mod sinifikanti il-mobilità u l-parteċipazzjoni. Il-trasport pubbliku ġie identifikat bħala l-inqas servizz aċċessibbli fil-waqt li l-online banking, l-apps u l-pjattaformi ta' servizz għal konsumatur qed joħolqu forum ġodda ta' esklużjoni. Min-naħa tagħha il-fundatriċi u President tal-Malta Trust Foundation, Mary Louise Colejro Preka, qalet kif l-istudju jitlob għal aktar responsabilta, pjanar aħjar u aċċessibilità biex jiġi żgurat li l-mobilità, il-parteċipazzjoni u d-dinjità ikunu verament garantiti għal kulħadd. Preżenti għal din il-konferenza kien hemm l-eks Prim Ministru Lorenz Gonzi kif ukoll il-membru parlamentari tal-Partit Nazzjonalista Justin Xkembri.